Il-każ tal-legat ħasil ta' flus li jinvolvi investigazzjoni internazzjonali u li fih tfaċċi sem Beppe Fenekadami spiċċa fil-faċċata ta' gazzetti fil-Greċja. Bit-titlu tal-Gazzetta Demokratija jgħid skandlu f'Malta b'ħasil ta' miljuni li għaddew mill-Greċja. Il-Gazzetta Griega tinnota kif il-Bank Grek għadu ma investigax tranzazzjonijiet suspettużi bejn stockbrokers fil-Greċja u politiċi f'Malta. Però tirrapporta li għaddejja investigazzjoni minn entitajiet internazzjonali u l-medja Griega tajt li qatt m'hemmx idea ċara ta' kemm kien il-kapital f'miljuni ta' euro illi mmexa f'dan il-każ. Sansitra Gazzetta Griega tirrapporta li dan hu każ li jaf ikun estiż ta' livell ta' Unjoni Ewropea meta Malta jkollha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Il-Gazzetta mbagħad tispjega dak li sar magħruf permezz l-investigazzjoni minn ġurnalist barrani fl-aħħar ġimgħat. Permezz ta' Baltimore Fiduciary, Capital One kienet qed tgħaddi miljuni fil-Bank of Valletta f'kumpaniji Ċipriotti ta' azzjonisti Olandiżi. Fosthom Robert Sogean li kien investigat fuq traffikar ta' droga. Kif jiġri f'dawn il-każijiet, il-kumpaniji kienu jew magħluqa immedjatament taħt xi pjan jew blaġra minħabba l-investigazzjoni li bdew l-awtoritajiet Olandiżi kompla jkun irrapportat. Jingħad li dan hu każ li għandu joħloq terremot f'Malta għaliex fih jissemma l-kunjom Fenekadami, familja politika antika f'Malta. Fil-fatt Beppe Fenekadami kien direttur ta' Baltimore u l-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra Gazzetta Griega tinsisti li l-każ għandu jkun innotat mill-Bank tal-Greċja, anke li xed jiġbed l-attenzjoni tal-midja internazzjonali u huwa investigat mill-Europol. Intqal li dan il-każ seħħ ukoll meta n-nies komuni kienu qed jitilfu flushom mill-Borża Griega.